Kif id-djar tal-anzjani waqfu żjarat kollha minħabba l-imxija tal-COVID-19, ir-residenza ta' San Giuseppe fil-Vgura bdiet toffri l-opportunità lill-familji biex iżuru lil dawk l-aktar iżjiż għalihom b'mod differenti. Biħġieġa tifridhom u b'miżuri oħra bħall-ħasil tal-idejn, il-qraba jistgħu jitkellmu mal-anzjani mingħajr ma jpoġġulilhom infushom jew lil ħadd ieħor friskju. Tkellimna mawħud mill-qraba li wara kważi xahrejn irreġgħu raw lill-anzjani. Fostom waħda li ċċelebrat il-qsnina. Ħassejt nikkontenta ħafna, speċjalment illum għax għandha l-birthday u nhar il-ħadd il-Mother's Day. Li rġajna rajnija wara xhur tista' tgħid, kienet emozzjonali ħafna. Il-familji li tkellmu ma' dan l-istazzjon faħru l-inizjattiva tar-residenza li ħadet dan il-pass biex tipproteġi kemm lill-anzjani kif ukoll il-qraba tagħhom. Kienet inizjattiva tajba ħafna għaliex li tkun ilek ma tarom u terġa' tarom u kienet rajna ħafna mill-viċin. Is-segretarju parlamentari għall-anzjanità attiva Silvio Parnis qal li b'din l-inizjattiva l-anzjani tafu xi ftit mill-uġieħ li ġarbu fl-aħħar xhur. Miżura importanti ħafna sakemm kont hemm ġew ukoll kien hemm il-qsim il-qalb li tara familjari li ma jaraw lill-familjari tagħhom għal tanġemat, imma kemm hija importanti u naħseb miżura bħal di se nkun qiegħed nistudjaw kif nistgħu nagħmluha f'ħom soħra. Biex permezz ta' din l-inizjattiva qed tinelep il-pjaga tas-solitudni fi żmien il-pandemija tal-COVID-19. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.